Xieda li tħallik kważi bla kliem filmati li huma prova dak li allegatament twettaq għalkemm tuli seduta tqajjem dubju jekk l-uffiċjali kellhomx ordnijiet minn fuq. Dan kollu ħareġ meta fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni ta' 3 uffiċjali tal-Pulizija akkużati li jużaw violenza eċċessiva fuq persuni barranin. It-tlieta li huma wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġuba kontrihom. Waqt is-seduta numru ta' pulizija xedu kif persuni barranin għalulhom kif kienu ssawtu minn 3 pulizija u li m'għamlux rapport għax ma kinux se jagħtu każhom. Ix-xhieda spjegaw kif l-allegati vittmi kienu ġew msawta f'wiet bħal qormi u li kien hemm okkażjoni fejn anke ntużaw pepper spray, taser gun u ġebel. Fil-preżenza ta' numru konsiderevoli ta' qraba tal-akkużati quddiem il-Maġistrat ġew mifsud ġimsejjaħ jixed l-Ispettur Omar Zamit li jagħmel parti mit-taqsima tal-vjolenza domestika u qal li kellu rapport mingħand kundistabbli mara dwar reati li allegatament saru minn kollegi tagħha fl-Assa tal-Ħamrun. Huwa rakkonta kif każ minnhom meta ġabru raġel fil-Marza li kien fis-Sakra, il-pulizija ħarġu mill-karozza u ħabtu lil ġuvni mas-saqaf tal-karozza. Wieħed minnhom qal l-uffiċjal ieħor li rapport tal-każ biex ineħħi l-bodycam iżda dan irrifjuta. Din it-talba saret numru ta' drabi wkoll f'każijiet oħra. Ix-xhieda spjegaw kif l-akkużati bdew jagħtu daqqiet ta' sieq fuq ir-raġel li kien barrani u fejn minnhom tefgħu ġebla fid-direzzjoni tal-vittma. Xhieda oħra tkellmu dwar kif hemm filmati li juru raġel ta' ġilda skura b'ċoker ta' deb u wieħed mill-akkużati jidher li jagħmel mossa daqs li kien se jħanxarlu onqu. L-avukat tad-difiża Franco De Bono saqsa jekk kienx hemm xi ħadd fuqhom li ta' ordnijiet biex jieħdu l-barranin fil-wiet biex xut iwieġeb li ma jafx. Fil-qorti kien irrimarkat li Rika Mifsud Grek allegatament kienet involuta f'wieħed mill-inċidenti ta' Settembru u okkażjonijiet oħra meta allegatament użat it-taser fuq l-allegati vittmi li ntlemħu riqda fit-triq. Il-każ issa se jkompli fit-18 ta' Ottubru bl-akkużati jinżammu taħt arrest preventiv. L-avukati difensuri huma Veronique Dalli, Edmond Kuxkiri u Franco De Bono. Għal prosekuzzjoni qed jidhru l-ispetturi Omar Zamit u Joseph Merċiqa huma qed jiġu assistiti minn Anthony Vella u Kylie Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.